Inselmilkom nilqawkom għal podcast ieħor, il-podcast tas-Satar, temi kbar għażżar. U llum għandna skola ġdida, studenti ġodda, magħna ġejjin mill-iskola primarja ta' Ħalaxa. U t-tema li ħankunu qed niddiskutu llum hija dik ta' l-isport. Jien jisimni Ela Kutajjar. Jien jisimni Jake da Battista. Jiena Hazel Muscat. Jien jisimni Najtin Ċantar. Ġejta hawnhekk mill-iskola 10 primarja. Ġejja mill-iskola ta' primarja ta' Ħalaxa. Ġejt mill-iskola primarja ta' Ħalaxa. Mill-iskola primarja ta' Ħalaxa. Jien nipprattika il-basketball. Nilab il-futbol. Nagħmel l-atletika. Nilab il-futbol, ġejt hawnhekk biex inkellimkom dwar il-benefiċċji tal-isport. U ġejta biex nitkellem dwar l-sports. Jien ġejtaw biex nagħti l-opinjoni tiegħi dwar il-futbol. Jiena ġejtaw biex nitkellem fuq l-sports li nagħmel jien. Tibgħu għall-iskola jew? Kif tmorru hemmhekk? Tajjeb. Tajjeb, u żgur tgħidu tajjeb issa jismawkom. Tajjeb, bat wara jgħidu l-verità. Issa intom tagħmlu xi sport? X'tagħmlu għidu lejdu. Tilab il-futbol, tajjeb ma' min tilab? Malħamlu. Malħam, issaħħej, mela bħalissa ma top of the tops. Inti? Jien nilab il-futbol ma' Ħalaxa. Ma Ħalaxa stess, home. Intu Jiena nagħmel l-atletika. Oh, all right. Jiena nagħmel basketball mal-hips. Mal-ħiq, all right, għanna erba sportivi ta' veru. Kif tħossu li jamlilkom ġit l-sport? Apparti li ovvjament bdejtu tmorru naħseb inix li għax tieħdu gost, li għax jieġobkom. Muxek. Pero kif taħsbu li għamel ġitek? X'taħseb li tieħdu vantaġġi minnu? Biex nitalmu xi ħaġa oħra differenti fil-ħajja. All right, u mhux tqisu kollox akademiku, mhux skola biss, ġveru, dik tajjeb ħafna, x'iktar. Jkollna attività fiżika. Tagħmlu attività fiżika, u għalfejn tajba attività fiżika? Kulħadd jista' jgħidli don't worry, mhux bil-fors ella. Għalfejn tajba l-attività fiżika. Għalfejn li aħna nżommu ruħna kattivi għal-ġisimna per eżempju, jew għal xi. Ejli. Biex ġisimna jkun attiv. U x'jagħmillu ġid? Jekk aħna nkunu attivi, eżempju. Nkunu iktar B'saħħitna. B'saħħitna, eżattament. U taħsbu li fiżikli biss jagħmel ġid l-isport? Le, fejn? X'inhu? Mentally. Anka mentally għaliex? Għax intrid il-moħ biex tkun taf se tagħmel. Jekk ħadha futbol mhux ħadha waħdek. U żgur mela għandek li għandek tikkonċentra kif qalet Ela. Inti tgħid tu eżatt tikkomunika mela jgħinha l-communication ma' sħabna, jgħinha għal teamwork jekk speċjalment tagħmel lob li huwa tagħmel sport li jinvolvi teamwork. X'iktar inti eżempju għandek l-atletika forsi inqas teamwork jekk qed taħdem għalkemm ikolkom ġieli relay eżempju races u hekk. Dik l-unika ħaġa li konna tipo teamwork. F'team, eżattament. Imma kull sport fih tiegħu. Fil-verità aħna xi klassifika bħala sport tafu? Għalfejn xi ħaġa tissejjaħ sport, ma xi ħaġa oħra ma tissejjaħx sport. Eżempju qed nagħmlu llum mhuwiex sport. Ma atletika hija sport, il-futbol huwa sport. Għaliex xi klassifika bħala sport tafu? Xej triki din. Tkun qed tiġri u ġismek ikun attiv. Mela għandek jew ġismek attiv, dik hija waħda, però hawn sport pereżempju jinnaf min jilab iċ-ċess. Iċ-ċess ġieli jitqis bħala sport. Titħallem moħħok. Eżatt, li bażikament inti jinvolvi l-sport huwa dak li jinvolvi xi ħaġa fiżika li tħaddem xi ħaġa fiżika jew inkella mentali, ġifieri qisu abilità, ħiliet, skill. Sewa li jinvolvi ħafna drabi xi tip ta' kompetizzjoni. Tafu xi sport li ma jinvolvix kompetizzjoni? Tafu b'xi sport li ma jinvolvix kompetizzjoni? Jekk le, jgħidu li le, mux ħanajta jgħatma, jien mux teacher, ok, għomnek. Fil-veri għazina, ma nafx, ġivir ma nafx kemx, pero jina saffenna fjena l-sport kważi kollu jinvolvi xtib ta' kompetizjoni. Ġili jgħak tamel ċess bejnek u bej persuna oħra. Normalment meta tamel wahdek, ma ta' anka l-atletika t-ġri wahdek u ma fil-verita l-punt taħħaw li jubat t-kompeti. Il-punt taħħija l-ħin. Eżatt, jew kontra l-ħin, proset. Climbing mux t-kompeti.
Veru, alright, tagħmel rock climbing, pero inti tagħmlu ħafna drabi xorta jkun hemm jinvolvi kompetizzjonijiet, eċetera, u x'hekk. Ġifieri ħafna kważi dejjem tidħol. Jew inkella jekk ma jkunx biex tikkompeti jkun mezz ta' entertainment, mezz ta' spettaklu, pereżempju, forsi mhux neċessarjament ikun competition. Inti personali kulħadd fiex jgħinkom hekk l-isport li tagħmlu intom? Għas-saħħa tiegħi. Kif tħossok hekk meta tmur tagħmel meta titrenja pereżempju jew tieħu sehem f'xi ħaġa? Issir aħjar fih. Eċitata. Mela, Eċitata, eżatt. Mela, intom tuli eċitata, tkun eċitata, mela issa dik l-eċitament. Kif taħsbu li huwa tajjeb dak l-eċitament eżempju jew le jgħidu l-intom? Ija. Tħossu eċitament, tikom il-ħajja, tikom l-enerġija, u x'veru, ek l-adrenalina. Għax hija ħaġa li toġbok. Għax mhux ħaġa li toġbok. U inti x'għedli wkoll x'għedli ngħid int bħalissa. Issir aħjar fih. L-issir aħjar fih, proset. L-issir aħjar fih, dik x'tatik dik il-ħaġa hekk. Il-ferħ. Tatik il-ferħ li inti għandek xi ħaġa li tajjeb fiha u li qed issir aħjar. Jekk inti tagħmel eżempju ħin aħjar fil atletika, jekk inti rbaħt xi logħba jew għamilt training session vera tajba, u vera. Dawk vera kollha jgħinuk biex inti tħossok aħjar dwarek nifsek ukoll, eżatt, proset. Però ġieli l-sport ikollu anke naqra żejra affetti, jista' jkollu affetti negattivi. Per esempio titlef. Li tweġġa. Mela, inti qed li titlef. Xi tħossek meta titlef? Disappuntat. Diżappuntat u fiex l-iktar? Fik u fit-tim stess. Fik u fit-tim, eżattament. U il-problema għal diżappunt minnu nnifsu mhux xi ħaġa ħażina u xi ħaġa naturali. Però mbagħad id-diżappunt għal xi jista' jwassal. Għall-affarijiet tajbin. Ġifieri affarijiet tajbin? Biex tipprattika Alright, tajjeb, ħadna laqta pożittiva minna mela, ġifieri jekk inti tkun diżappuntat, ħajjejnek biex jimmotivak ngħidulu, jimmotivak biex darba oħra taħdem iktar. Però d-diżappunt ġieli jista' jkollu effetti negattivi biex imkien laws ma jgħid xi ħadd jgħid xi ħaġa. Naħseb tkun diżappuntat ħafna u min jirreaġixxi b'mod forsi. Fit-tim u fit għaw min jirreaġixxi ma b'mod estrem. Meta jissupervja. Eżempju, jissupervja. Jisabbat. Għaw min jiġġielet forsi ma' n-nista madwaru. Ma jkun irrid ikellem lil-ħadd. Ma jkun irrid ikellem il-ħadd, spiċċa jmur per eżempju. Kollu bordata ħażina. Eżatt, kollu bordata spiċċa ħażina u anke ma ta' madwaru. Per eżempju, jien niftakar missieri kien jilgħab il-futbol. U meta kien ikun meta kienu jitilfu, kont ngħid mela daqshekk lejla mhux ħanoħorġu, lejla dwejja biss id-dar u nervi u rabja u ħajkollna nagħmlu kollox waħedna. Ġifieri dik kienet kellha effetti negattivi ta' jirbħu rajt la. Imma meta dak qed taffettwa il-ħajja ta' familja sħiħa f'dak il-każ, mhux veru, għax dak li jkun spiċċa jkun irrabjat, jkun il-bidwejja u l-estremmu tajjeb għal xejn f'xejn. Issa intom mettu xi ħaġa oħra, semmejtu li titlef, semmejtu d-diżappunt. X'effetti negattivi oħra li tweġġa semmejtu? Li tweġġa. Tafu eżempju xi sport vera riskjużek. Insemmejt l-ewwel rock climbing. Jista' jkun riskjuż ukoll. Ir-rugby. Hiking. Ir-rugby vera sport salvaġġ. Kif narhom jidħlu ġo xulxin ma l-ħarż inkun bdejta l-ħarż ta' f'nofshom. X'qattawni biċċiet. X'hawn iktar x'iktar? Il-hiking. Hiking veru jista' jkun perikolus. Skydiving. Skydiving. Tagħmluh kieku skydiving? Tipprova kieku inti hekk risk taker. Nipprova. Inti tipprova, inti ġejk. Nipprova. Jien biss hawnhekk li qisni lew inti, ma nafx ngħid biss nibżgħu. Xi darba xorta ħatmut. Qed tara kemm ħallu darba xorta ħatmut. Nippreferi ma naġlux imma dak il-proċess. Il-problema mhux il-biża' immuta, il-problema dak l-għol jekk minnu nnifsu vera. Ommi, vera jbeżżani. Jom ma tkunx essikkat ma dik l-ħaġa. Dik l-ħaġa bat xint mut. Jom ma tiftaħlekx il-paraxut. Jom ma tiftaħlekx il-paraxut. Ommi, ma le, jien nibża ħafna mill-loli, so ma nimmaġinanix. Skydiving laqwa li nkun fuq il-baħar.
Għax bħalli kiku taqa fil-bahar minn dak l-għolli kollu nasab ħatibqa ħajta tferfer. Tispiċa ċatra. Jewle, xalta nibżamma ta' jibna mirakollu t-provaw, għagġi. Tinżel għal saqajk tikserom mart. Għadda, mux jek tiksar saqajk t-nej, ma jek ma kuġġara xej, xorta. Imma fim, daw iktar kwestjoni ta' forsi bizza minn dak iktar mill-konsegwenzi, bizza ta' dak il-ħin jena, ek. Fil-verita. Jak xaħat jitfakal isfel ma t-wagġax, ma t-bżax. Technically, ma fujax nkun fl-arja, Ma tkunx taf li ħataqa. Uġek, xie tkun fl-arja, probabli namil naqra straġi. Bil-bizza, jasek daġi, jaqw ġili ġrat l-ek di. Jaqaw. Iwa. Għajja, fin fejt tefawk? Għalġol bahar? Imma mux minoli ħafna. Forsi solart nej. Moħi, leħi, għidlu ma jirġiġ jamil għadha il-bahar. Jimmir kalanka kont naqbesin. Anka jen. Veru, imma taqbes għalmen għandek kontrol. La jen il-butari. Jekk imbottak ma tantx ikollok kontrol, vera tista' tiġik ħażina ta' jew ta' eżempju fuq zaqqek vera ħażin. Jew tiġi fuq xi ġibla. Tiġi fuq xi ġebla. Fuq xi blata. Le, fonda riskjuż da nar mill-isport. Jen għetlu. Jgħatlu. Entetlu, tajb ukoll. Suċċess. Però fil-verità kemm insemmu da skydiving u hekk korrejt jidher riski. Fil-verità, fost l-aktar sport perikolus u l-aktar sport li ntlab li huwa l-futbol. Fil-verità l-futbol vera perikolus. La taraw l-ammont ta' inġer, forsi mhux perikolus f'sens ta' li tmut dak l-estrem, imma inġeris. Taħbat rasek mal-lasta. Mal-lasta kien Iġi ACL, tiġi disabilita. Naħseb l-arranġer li kien hemm xi ħadd qaċċat l-ġilda u l-bone kienet qed tidher minn barra. Mbagħad qamu baqajla minn forsi qed jiekol jara dal-podcast. Qam baqajla poskurja. Bis-serjetà min kien da? Ma nafx issa. All right. Imma ilu żgur. Ara naqra determinazzjoni tal-isport x'tagħmilek imma tqottejtu biex tħallik veru, dik l-adrenalina tkun, dak jisek ma weġġajt xejn, mbagħad wara tibdew ħirġin reperkussjonijiet. Mhux suppost tħallewh ġol ground, suppost ikun. Le, ma mbagħad qalawh. Skurjaw qalawh. Kien dak il-ħin eżatt. U kien hemm wieħed ħabbat rashom mal-lasta, kien għadu kif skurja ħabbat rashom mal-lasta, ġiex minuti qalawh, ġiex minuti wara ġew daħluh u skurja oħra. Alla, jibqa mill-lu ġit, jisu. Ħabta marazom mitlu ħajja. Ġebitu f'sensiħ. Ġebitu f'sensiħ. La, wala, koltant kolli bżon naħbat naqma l-astajin daw kol. Fil-verita veru, ma l-ammont ta' inġeris li kunem fil-futbol hija inkredibli. Kull minn da l-irkobba naħseb l-ammont ta' operazzjoni li jisiru fuq l-irkobtejn maħabba l-futbol. Ma, xie kollok xie. Tara xismu Sergio Ramos qoddimek. Jaqlalek saqajk. Aj, ma hif, imdik nara s-ġera mas qoddim ma d-dajjax, għanajdek, tajjeb, tal-taqma player kbir, ekku, ux vela laqazinti. U xie kultant anka l-sport toħol taraħ joħoloq stress zejjet. Ija. Insomma, għalix. Iwa, ħafna xnaqt najjet. Inti ħafna xtoqt, inti bħala supporter, jew bħala... Supporter. Bħala supporter, per esempio, ċerti supporters, kullem loba, ommi maħja. Loba tarom isom. Rivalli. Roħba taħraq ġi rivali, tarom tejt is, which laskri jkunu qabel xi loba, għassis tkellimhom, ġili jgħidu li eżempju il-ġurnata ma nigolx. U da l-loba mux taħħom da, l-loba ta' tim barrani jirġa. Mux etnejt ġviri għax ma għarafix ġili waslek. Jo forsi tar-raħal, mux bil-fors barrani. Tar-raħal, imma ġviri najlek dal ġili għal-tim barra. Tar-raħal forsi tifima iktar kun viċin, persona viċin, daw nis viċin tijak. Ma tim barrani ġili kun min kun najdulu marita, ħna mux litri li marita, imma ġviri xaħat li verek u li fissat. Ġviri dak joħloq stress. Ġurnata ma tikol xej, għax taf li jem loba l-lejla, ġuri joħlo. Mintom għettu li insomma, fima sens insomma, ma lix għettu li forsi mux neċessarjament joħlo stress. Għax per eżempju tkun ħerqan għal xi kompetizzjoni li missek u tgħid li ħadd titlef, tgħid li ħadd tirbaħ, tgħid li wissa tkun tajjeb fiha.
All right. Jekk ux ħatamil xaġa ħażina jew le. Eżatt, ġvinti kollok u plus li ġili kif tkun f'tim speċjalment kollok nis jiddependu minnek. Meta fek ħat iżbalja inti għamilt it-tim kollu ħajkun it-tim kollu ħajbati miegħek eżattament, apparti il-support eżempju veri joħloqlulek stress. Immur ground ġieli jibdew jgħidu mal-players ngħidhom mik kun hemmhekk naħseb nifqa' nibki. Jibdew jgħidu x'qed tagħmel hemmhekk. Referi, naħseb toħloq ċertu ammont, anke intom jkollok eżempju il-tellija. Maġa jkollok naqra ansieta qabel. Imma insomma, mal-mennu jkattilha pinti mbagħad patti motiħax tkattiħu gost. Ujwa, jiena sejrin tajjeb it-tim tiegħi. Sejrin tajjeb intom? Aħjar fiex qegħdin kif qegħdin bħalissa. 6 fil-Premier League. All right. Le, 6. Issa, eżempju, l-sport involvi anke ammont ta' regoli u disċiplina. Dik hija waħda mill-vantaġġi naħseb tal-isport li inti qed titgħallem id-disċiplina. Ux. Hawn nies pereżempju fil-ħajja reali disċiplina zero. Ma teżistix. Imma mbagħad fl-isport tarhom kollox kif suppost. Temnu fid-disċiplina intom? Ejja. Fejn jidħol l-isport? Għaliex imma fi għandu jkun hemm eżempju regoli. Biex titgħallem li tikollok regoli tajbin u mhux tagħmel kollox li trid, għax lek tagħmel kollox li trid, ovvjament mhux se titgħallem. All right, ma għandek biex titgħallem tagħmel ċerti regoli, tibxi ma' ċerti regoli, għaliex iktar. Għax jekk ma jkun hemmx regoli, kulħadd jista' jagħmel li jrid. U x'inhu l-ħażin li jagħmel li trid? Tistgħu tweġġaw xi ħadd. Ma jkunx hemm referi kulħadd jaqbażjat u jagħmel li tarasu. Mela għandek riskju li tweġġa' jekk inti ħadd jagħmel li jrid. Jekk fil-futbol pereżempju m'hemmx yellow cards jew red cards, dak kulħadd jibda dieħel u tackles minn quddiem minn wara minn ġemm minn kull imkien. Diżastru. Diġà jkun hemm ħafna injuries jaħseb wara. Rugby. It-tapon. It-tapon. Rugby. Il-futbol mhux bħal rugby għax hemm referi, rugby m'għandhom xejn. Rugby kulħadd jagħtu jaqbes fuq xulxin. Eżatt, rugby xi ħaġa oħra. Lek xi ħaġa oħra, ma dak huwa l-isport minnu nnifsu għalhekk jiena naqra too much, għażal baċ iżejjed. Però fiex iktar tajbin ir-regoli, pereżempju, għaliex iktar? Parti li biex ma tweġġax. X'iktar? Ma tagħmelx li trid. Ma għaliex, dak huwa għaliex hemm ir-regoli, imma x'inhu t-tajjeb li ma tagħmilx li trid. Għaliex huwa tajjeb li ma tagħmilx li trid. Inti bħala persuna qed tikkompeti kontra xi ħadd. Sewwa, għajna nagħmlu mod inti. Biex kun taf kif tikkontrolla li l tiġi bla kontroll ta' xejn. Mela għandek il-kontroll, eżatt tikkontrolla lek innifsek u l-oħrajn. U jekk inti pereżempju tikkompeti f'xi ħaġa, jekk għandek ġirja pereżempju fil-każ tiegħek, Orajt ngħidlu hemm nagħmlu mod u aħjar ma jkollix regola li bil-fors irrid ngħaddi minnha u mhux aħjar naqtaħħa qasir. Għax tiġi diskwalifikat. Tiġi diskwalifikat. Orajt ma li kieku ma kienx il-każ. Kieku ma kienx il-każ. X'in il-problema li inti taqsamu hekk inti għalik aħjar. Imma l-problema huwa li jagħmel il-dawra kollha. Imma kieku l-problema mhux li tikser ir-regola inti, imma li jekser ir-regola ta' kulħadd ieħor ukoll. Eżatt. Għax inti Għax inkella kulħadd ħajjagħmel bħalek. Mhux hekk, ġifieri regoli għarif forsi inti lilek forsi xi kultant idejquk tgħidu hija sab li nidħollu naqra ħalli ma jiskurjax mhux aħjar. Imma l-problema mhux dik, il-problema inti jagħmel ħadd ieħor. X'inti jagħmel ħadd ieħor ma tieħux gost. Jekk inti qed tiġri mad-dawra kif suppost ta' trek u f'salt wieħed xi ħadd jaqsamlek. Mhux hekk hemmhekk ma tieħux gost meta tagħmilha inti orrajt imma kemm ħadd ieħor. Ifattulek il-ħin. Mhux hekk, eżatt. Ifattulek il-ħin tal-ġerja. Diki. Ġifieri regoli importanti. Imma nkella mbagħad jekk jaqsam mill-linja li mhux suppost jiġi diskwalifikat. Eżatt. Kieku m'hemmx dik ir-regola ma jiġix. Eżattament. Kieku kulħadd jitbaħ. X'inhuwa? Kieku kulħadd jirbaħ. Kieku kulħadd jirbaħ jew kulħadd jitlef jew ma jitħolġu xulxin. Jew tkun qed tiġri u xi ħadd jiġi sliding tackle ġo saqajt. Mhux hekk tispiċċa ġungla fil-Malti jekk ngħidu mhux vera, ma ġi kulħadd jiġri fil-vojt, kulħadd jittakilja bla doġġ, ma tagħmel sens. Ġifieri bil-forsi. Kulħadd jaqbad il-ballun bideħġu l-futbol. Mhux hekk, mhux qasib għall-logħba. Kull logħba, kull sport huwa sport differenti. Eżatt, bir-regoli tiegħu. Inkella xem differenza bej handball u futbol. Xej, li kieku m'hemmx regola li fil-futbol tistax taqbdu bidejk. Futbol kieku tista' taqbdu bidejk tibqa' sejjer sal-aħħar l-oħra titfa'. Mhux hekk, l-istess eżempju basketball u netball. X'in id-differenza bejniethom? Id-differenza huma propju ir-regoli. Eżatt.
Għax waħda tista' tiġri bil-ballun, l-oħra ma tistax, l-oħra tibbounce waħda le. Eżempju fil-basketball jekk iżomma f'idejk jekk tixil jaħtib għaddej sal-lasta. Ma tistax, le? Tibbounce bil-fors. Bossja, nkalla l-balon ikun tal-oħrajn. Eżatt, inkella tieħu l-fawl u jkollu jħottati ħaddieħor. Ġifieri propju ir-regoli li jagħmluh l-isport li hu. Mhux veru? Ġifieri għalhekk huwa importanti. Fejn jitsu pereżempju ma nafx jekk intom forsi tafu jew le, però fl-isports jiġu involuti ħafna l-flus xi kultant. Ġili. Taqla xi multa pereżempju. Pereżempju hawn Malta teġisti multa li lek tagħti flok li qed tuża int pereżempju tilab bih. U lek tagħti xi ħadd taqla multa ta' 100 euro. Anke jekk tneħħih pereżempju fil-ground. Barra minn Malta jtik yellow card jekk neħħih. Jekk neħħih eżatt. Anke Malta. Għasib anke Malta, immaġin istess regola. Regola. Ora, tajdu fuq multi, ngħidu dik parti mir-regolamenti, però jien ngħidilkom jidħlu flus biex pereżempju jinxtraw players. Jinxtraw in a good way ġifieri biex imorru ma' tim ibijaw lil tim ieħor pereżempju. Taqblu ma dawn l-ammonti ta' flus li ġieli jintużaw speċjalment barra minn Malta. Jien naħseb ta' għax hemm players fil-futbol li għandhom li jitħallsu ħafna għax huma tajbin. Pereżempju ara minnu mhux tajjeb ma tantx jitħallas u ma tantx għandek bżonn flus biex tixjieħ. Imma minnu tajjeb ikollok bżonn eluf ta' miljuni biex tixjieħ. Però ġifieri inti taqbel li plejer ikun jiswa dawk il-miljuni kollha persuna. Mhux ħafna miljuni ma jekk ħadd xi plejer ħażin le ma mbagħad jekk ħadd xi eżempju l-Mbappé mod ieħor. Ġifieri inti taħseb li persuna għandu tkun intu tgħidu mhux le. Le, għax jekk ikun professjonali ikun hemm flus imma mhux daqshekk. Mhux fuq il-miljuni. Naħseb li jien naħseb li kultant huma ftit esaġerati. U tal-multi barra minn Malta ħabba li plejer minn flok ġib il-karozza li taw it-tim, ġib tiegħu stess taħ multa ta' 100,000. Bis-serjetà? Ija. Ukoll? Ija. barra minn Malta. Vera l-min ġraddi, ma tafx eżatt speċifiku. Ma nafx eżatt, ma tantxila. Tajjeb ukoll. Malta naħseb jekk ma tiġix bil-karozza tiegħek taqlaħ. U kien hemm tim żgħir barra ma. Tant kemm kellhom dejn lil players li ħalluhom jieklu f'tagħhom ħaxix u ħobs. Bis-serjetà? Ija Biss. xejn ma ħalluhom jieklu. Mi għajba ħejda. Kellhom dejn kbir. Nibqa' hekk jiena givji. Però jiġi kultant narhom esaġerati. Għax pereżempju nifhem tagħmel distinzjoni, mhux ħanħallat lil Messi, lil Mbappé ħansemmi lilek ma nafx. Ronaldo. Laqqas Ronaldo huwa on the same level, ma persuna oħra ħalli ma nsemmi l-ħadd. Onana. X'inhu? Onana. All right. Mux ħanħaltuhom, tajjeb, jew ma xi plejer Malti li forsi mhuwiex professjonali għax hawn Malta ħafna drabi ma tkunx full time. Hawn Malta jilagħbu ma' Malta jilagħbu barra Malta. Mela, żgur li mela. Satarjano, Teddy Teuma. Yes, eżatt. Hemm ħafna players li jilagħbu internazzjonali u mbor professjonali. Però again, mhux ħatħallat forsi ma' Ronaldo, ma' Mbappé, ma' whatever. Sewwa, ġifieri demmer tkun hemm distinzjoni, imma to that extreme. Dawk il-miljuni kollha esaġerati nara. Aw timijiet barra minn Malta għandhom xi biljuni mhux miljuni. Eżatt, billions. Ġifieri ma fejndhom ikunu involuti dak l-ammonti ta' flus fuq sport wieħed, speċjalment fuq tim wieħed, fuq persuna waħda ma doffi naħseb jiena jistgħu jintefqu naqra aħjar. Għax hekk bih it-tim mbagħad taqla fuq ħafna biljuni. Ovvjament. U x'taħsbu fuq kwestjoni ta' flus ta' xiri, imma mhux xiri kif ngħidu aħna legali, kif suppost, xiri meta pereżempju jkun hemm korruzzjoni, ta' fuxini korruzzjoni, le? Korruzzjoni pereżempju jiena qed nara logħba u tħallas ir-referi. Pereżempju tħallas ir-referi, tgħidlu ħantik 10 euro tenju, iktar, imma ngħidhom small amounts. Għandek 10 euro u ħallilhom għaddu lil tal-ħamrun, ħalli nsemma x'għandi l-plejer tal-ħamrun. Ħallilhom lil tal-ħamrun, ħalli jirbħullhom. Tafu li jiġru dal-affarijiet. Semma ħamrun ma jfuttux, All right, sorry. Mela ħanejt
tim m'għandux jaqsam ma' min iżommu intom tim barrani. Ma' United. Kolla Ma' United. Inti ma' min? United. Kolla, mela ngħid mal-Liverpool tajjeb. Ħallilhom tgħaddi l-Liverpool. Tajjeb, Dejjem ħalsuhom da. Dejjem ħalsuhom Liverpool. Ovvjament. L-aħħar labu ħarġilhom 50 euro. Rajt, għamilu hekk. Aj, ma t-inventaw. U jgħidu għan per esempio isma ħalli da, jirreferijaw l-players, isma, l-lum t-skurjax. Eżempju, prova otlura l-lum taġ t-skurja, tafu li jġru l-affarijiet. Għalfej tasbu li jġru l-affarijiet. Biex l-ek per eżempju kun hemm tim batut, it-tim li jżommijaw il-batut, tipprova tagħmlu tajjeb bil-flus int. All right. U tfutti l-tim it-tajjeb. All right, Iva, ġieli tiġri wkoll. Għaliex taħsbu li ġri? Eżempju, ikun hemm xi supporter ta' xi tim u jimur ikellem il-plejer tajjeb tal-oħrajn u jgħidulhom tantx tiskurja biex u jipprova jisu jagħmilha mat-tim tagħhom. Ovvjament biex imbagħad it-tim eżatt itieħ xi ħaġa tal-flus u mbagħad jispiċċaw jirbħu l-oħrajn. Eżatt. Issa u min jagħmilha sempliċement għal passjoni jgħid għax jien nixtieq li t-tim tiegħi jirbaħ. Imma u min jagħmilha għal raġuni oħra x'jinvolvi ħafna ġieli l-isport. Ġieli smajtu bil-kelma. X'inhuwa? Azzjoni. All right, imma ġieli smajtu bil-kelma betting. Tafu x'inhu betting? X'ikun eżatt? Per eżempju, Jkun hemm xi logħba. Ħatejla għax isimha. Jkun hemm xi logħba u eżempju betjaw 50 euro eżempju iktar insomma. U eżempju inti żomma tim u tajt jħanajt li ħajirpuma, mbagħad tara min jirbaħ u mbagħad min jagħti il-flus il xulxin u hekk. Eżattament. Kont ħadejt. Palma let ela kif tgħid ikun hemm xi ħadd iħallas pereżempju 100 euro fuq mejda u kien hemm xi ħadd 100 euro oħra. U per eżempju, namlu fuq players, minn ħaj jiskurja l-iktar, per eżempju, minn dawk it-nejt imijiet. Eżattament, unbat minn jaqta, basically, jieħu l-flus. U xek. ħafna drabi dawn ix-xiri, per eżempju, x-xiri illegali, jisiru minħabba dawn raġunijiet. Jekk inti taf li jekk ħajirbaħ dak it-tim, ħatirbaħ 100,000, per eżempju, daw imorru isma' għara x'ħat għamel u ħallih jirbaħ dak it-tim, toħroġ 2,000, 3, biex inti tgħid mbagħad nirbaħ il-100,000. Nejn naqra, nitlef 3,000 imma taf tirbaħ 100,000. Għalhekk isiru ħafna drabi dawilha. U dak huwa li iħarbat ħanejtek l-ispirtu sportiv. L-ispirtu sportiv. Ġifieri naħseb waħda mill-iktar affarijiet illi jisa tellef minn dal-ispirtu mill-isbuħija tal-isport. Meta jidħlu daw jew pereżempju estremitajiet, ma nafx qatt esperjenzajtuhom intom ta' supporters jgħidu Jwadbu l-flixken. U jwadbu flixken imbarra. L-ammont ta' security ġieli biex tidħol il-ground hija inkredibbli tgħid hija possibbli hemm għalfejn. Jaqbdu l-ġlied. Infatt ma jbiħux flixken. Flixken bit-tap. Eżatt, jgħid tittaqlalhom it-tap għax bit-tap jiġi ħafna iktar b'saħħtu biex titfa'. Għax veru. Ġieli anka sit għalaw minn ġol il-ground u għadbuhom. Vera. Ija ta' mela. U koll it-tap jagħmel aktar ħafif biex twadbu, ma bla tap iddaħħal l-arja ġo fih u tibbuttaħ. U tibbuttaħ lura, Ma eżattament. jiġix daqstan bis-saħħa. Eżatt. U min għal dik ta' regoli fil-futbol xorta ma jagħtix kasu. Ovvjament. Ita tajt supporters jew il-players? Players. Ma sabitna l-lum, players u supporters. Issa, ħantikom xi xenarji li kun kellkom tivvintaw xi sport ġdid. X'ikun? Dodgeball imma twadda fil-ballun bisieq. Dodgeball imma twadda fil-ballun, all right. Wow, aggressiv inti, Karat bil-ballun. Karat bil-ballun, kif taħdem di? Eżempju xħan jollaw si, xħat wadbilom il-ballun, u minn wadbu l-iktar jilbaħ. Rabuxxata. Interessant, rabuxxata. Ekki sa tkun. Eżatt, xiktar, x'tivvintaw iktar. Tkun ġirja imma timxija blura u ma tara xejn. Ikollok maskla fuq rasek. Il-bajnek Timxi mottijin u bil-kontra. tiġi. Da riskjużi l-sports taħkom. Boxing High risk. bil-blindfold. Boxing bil-blindfold. Basketball bil-blindfold. Leħi. Ara ma jkunx xaħat jivvintom daw ta' right? Fġeħ kemem. Skydiving minn il-parachute.
Dik that sentence, mux sport. Riskju kbir biex rajtu mela bil-wingsuit. Ġenetu bil-wingsuit, ġviri tkun tiftaħ idejk u jkollok jiġu jisom wings, eżaw saqajk. Dik vera riski ta' dik ma jkollok xej. Dik riski għax l titqattalek, per eżempju, jkollok bieċam qattas mut. Mux hekk, Għax mux għandek xej biex iżommok. Xej ċiżommok, ma le dik żgur xaġa ma nipprovax. Għantikom xenarju ieħor. Jekk per eżempju tinnota li wieħed mill-plejers fit-tim tiegħek qed jipprova jqarraq biex tirbħu. Issa dat ngħidu fit-tim tiegħek. Jiċċiti ġifieri. Iċċiti, eżatt. Jien kieku ngħid il-coach biex jitfaw bil-qeda u jkun suspendut. Okay. Jekk jinduna t-tim liħor, ovvjament, u maħarbħu għax ikunu diskwalifikati. Mela, inti għettaj, mela, għax di importanti nċaraw, għax da faċli nejdu, jammur nejtu il-coach, ma fil-verità dan fit-tim tijak. Mela, u ħabib tijak, jekk ħajġi ħagġi ħatirbaħ il-tim tijak, so mux faċli la kem tejt, imma inti ħriġt raġuni ta' mel sens, għax għanda fil-verità. Ma dak riskju. Jekk jaqbduk tiġi diskwalifikatu jirbu ma xorta. Għax faċli tgħidha jien irrapporta jgħid il-coach, ma x'inti ġi. Jaqbduk l-MFA per eżempju, tiġi suspendut. Inkikun waf u għax inkella ma jkollniex kompetizzjoni biex nlabu. Proset, mela għandek żewġ raġunijiet, għandek wan ir-riskju li tinqabad. Veru, ferna, jekk jaqbad u jispiċċa jqbad it-tim kollu miegħu. U tu kif qed tajt inti l-element ta' kompetizzjoni, inti tieħu gost li tirbaħ. Mux għax il-tim tijak, il-tim l-oħra jnamlu idek faċli. Xi suppleri kon jafxet jamlu. Mux inkallax sodisfazzjon ħatiħu. U ma t-tallem xej? Mux il-sport il-lab sport, għan għom nożel il-player ħazin biex nilab kontri jena. Toqgħod tiċċassa biex nbattaj tara rbaħna ma' xri. Eża, biex nbattaj rbaħna ma' xej, proset, dik nużaw dik il-kelma. Proset ħafna. Ħanti xenarju ieħor. Tfajla tixtieq tidħol f'tim tal-futbol tal-iskola. Sewa, imma l-uniku tim li hemm huwa tas-subien. X'taħsbu li għandu jagħmel tim tat-tfal tal-bniet. Mela, imma jagħmlu mod m'hemm l-ebda tifl oħra jew forsi hemm tnejn biss li jridu jieħdu sem fil-futbol. Mas-subien. Taħsbu vera li għandu jdaħħala mas-subien? Jina li kull sport li jista' jagħmel subien jistgħu jagħmlu n-nisa wkoll. Iva, però taħseb li għandhom jagħmluh flimkien? Fl-istess tim? Jien naħseb li l-leta, għax il-subin għandhom bżon kompetizzjoni kontra s-subin, u n-nisa għandhom bżon kompetizzjoni kontra n-nisa. Imma li jem bejn il-subin u n-nisa li il-subin ikunu iktar tipo pratikati għalija. Mux neċessarjament, ġek inti tibda titrenja fl-istess żmien. Eżatt. Xorta, għandek l-istess. Ma s-subin ikollhom iktar saħħa. Il-subin ikollhom iktar kompetizzjoni minn nisa, għax per eżempju fil-Premier League tan nisa tajjeb fis-sens hemm ħafna dana tajbin, imma tas-subien iktar goffi. Eżempju anka fil-flus tan nisa għadhom kif għamlu rekord. L-iktar plejer li għaxraw 1 million. Mentri tal-futbol 1 million ilu li inqabeż dak il-rekord, tal-irġiel ilu inqabeż dak il-rekord. Tal-irġiel inqabeż fuq xi 300 miljon. Yes. Anke iktar. Però intom qed issemmu x'qed tgħidu iktar kompetittivi hemm iktar iktar jiġu forsi acknowledge, iktar msegwiti, però jista' jkun li iktar segwiti u iktar għax nagħtuhom iktar spinta. Forsi il-futbol tal-irġiel għaw iktar spinta fuq u ilu jeżisti iktar forsi u ma nafx ninkoraġġuhom iktar. Sewa jinvolvu iktar flus. Ġifieri dik mhux neċessarjament ma naqbilx daqshekk għax dak huwa iktar popolari xejn. Però intom semmejt kemm inti u anke inti semmejt tal-buffaġġ u inti iktar b'saħħithom, veru ma nistgħux niċħdu li l-irġiel u n-nisa fiżikament huma differenti. Veru, ċertu anka l-body structure, ċertu muskoli, hemm l-exceptions, għax hemm nisa li huma iktar b'saħħithom minn ċerti irġiel u viċe versa. Imma il-maġġoranza jgħidu fiżikament l-irġiel il-bild tagħhom hija differenti minn dik tan-nisa. Forsi meta tkunu għadkom żgħar, kif qedtilkom da eżempju tal-iskola, hemm inqas ċans tkunu għadkom jiskom mhux f'sens meta tikber iktar hemm differenza. Eżatt, hemm inqas differenza. Ġifieri fil-każ tagħkom tista' forsi tfajla tidħol tilab ma' tim tas-subin. Sewwa, mela,
Għana niqfu najdu, għaxin nishtiq li nistiden miħaj l-Brian Kirkop ħalli jatina daqxejn il-feedback u l-opinjoni tiegħu dwar dak li aħna għadna kemm iddiskutejna. Nilqaw maħna issa l-Brian Kirkop, l-uffiċjal edukattiv tal-Istudju Soċjali, kif issa naħseb drajtu għal min segwa l-podcast ta' qabel. Brian, x'taħseb? L-lum tkellimna dwar sports u interessanti l-idejat li għandhom dawn l-istudenti li ovvjament l-sport qed jgħin ħafna u mhux qed jgħin mill-lat fiżiku biss, qed jgħin għal-ħajja. L-sports li jipprattikaw kollha rridu nirringrazzjaw ħafna coaches li ħafna drabi ma jidrux, ħafna nis wara in-nurseries li ħafna drabi ma jidrux, il-ġenituri li għamlu sagrifiċċji biex joħduhom ma' training ħaġa jew oħra, biex joħduhom ma' training tal-athletics u kull sport ieħor, u wara dawn in-nies kollha hemm ħafna volontarjat li qed jgħinu lill-istudenti, qed jgħinu lil dawn il-membri f'din il-nursery, mhux biss għall-isport, imma jgħinuhom biex iqasmu l-ħin sew. Għax intom kemm ikolkom training fil-ġimgħa? 4 darbit fil-ġimgħa jien. Mela, 4 darbit training fil-ġimgħa. Plus iridu jlaħqu l-homework xorta waħda. 4 darbit fil-ġimgħa plus forsi jkollhom xi attivitajiet oħrajn bħal mużew u affarijiet bħal dawn. Jiġifieri l-isport apparti mill-lat fiżiku ħajjejnek ukoll titgħallem tqassam il-ħin. ħajjejnek ukoll disċiplina, mela immaġina tmur training xi ġirja ta' athletics x'titrejnja. 100 metru, eżempju. L-iktar short distance jew mhux daqshekk long. Mela Isu inqas minn 400. Mela immaġina tmur tagħmel it-training għal 100 metru u mbagħad wara dak it-training kollha tmur tiekol xi ikel junk food jew hekk. Ovvjament tibbilanċja. Trid tażel l-ikel li għandek tiekol. Eżatt. Trid tażel tieħu ħsieb il-ġismek. Trid prattikament disċiplina biex nammetti kultant ikollok aptit xi plattek. Mhux ħansemmi ikel dak tajjeb ħafna, imma ovvjament trid ikollok disċiplina biex inti dak it-training kollu li tkun qed tagħmel ma taħliħx fi platt f'darba. Fil-verità timmotivak meta inti tkun diġà titrenja, timmotivak biex tikol aħjar għax tħossok imbagħad li tgħid inkella dak kollu li għamilt jew inkella ħadd-tellifni. Inkella xejn għamiltu eżattament. Importanti li meta qed titrenja tiffoka fuqek innifsek ukoll biex meta tirbaħ tħoss is-sodisfazzjoni li inti irbaħt bis-saħħa tiegħek mhux irbaħt għax kif użajtu l-kelma iċċitjajna li tiċċitja u mbagħad ma tħossx is-sodisfazzjon li inti tirbaħ. Interessanti ħafna affarijiet li semmejtu, sports bħal rugby. Tara dawn il-players, kull player jisu gwardarobba miexi għax verament kbar, imma mbagħad il-mod kif ikellmu lir-referi. Litteralment il-kapten biss jista' jkellmu. Ma jistax, ma għandhom disċiplina serja li ma jistawx ikellmu lir-referi il-players kollha. Player wieħed biss. Funnily enough, kemm jidher sport salvat. Kemm jidher dak l-isport. Interessanti ħaġa oħra, għandna it-timijiet tan-nazzjonal. Ġieli qedtilkom insegwi it-timijiet tan-nazzjonal ma' Southend Core u tara t-tim tan-nisa u t-tim tal-irġiel. It-tnejn li huma għandhom disċiplina enormi biex jilagħbu. Għandna ħafna players, għandkom idea ta' players li jilagħbu barra mat-tim nazzjonali tan-nisa. Tal-irġiel semmejnihom u hemm ħafna. Tal-futbol. Tal-futbol. Għandna tnejn veru tajbin waħda. Hemm Lea Ripley. Hemm aktar. Parelulu, Salma Parelulu. Okay. Dik minni dik li tab mal-Inter. Tal-Inter. Hailey Buġejja. Hemm Luċija, kuljum Luċija, hemm ħafna timi, hemm ħafna players li qed jilagħbu barra minn Malta u jitrejnjaw
b'mod serju ħafna u jagħmlu ħafna tip ta' xogħlijiet. Importanti li aħna naħdmu biex dejjem nkunu naqra ħjar minna infusna. Ħalli kemm jista' jkun dejjem nimpruvjaw, intejbu lilna. Ovvjament nirringrazzjaw il-ġenituri li jagħmlu ħafna xogħol u jimbuttaw u jiġu jissapportjaw jekk ikolkom xi logħba kemm ikun hemm ġenituri jissapportjaw, eċetera, eċetera. U kultant jieħdu over il-mod kif jissapportjaw rridu noqogħdu attenti għax fl-aħħar mill-aħħar ħafna mill-referees tal-età tagħkom ikunu qegħdin hemmhekk qed jitrenjaw u għadhom forsi qed jibdew, eċetera, eċetera. U rridu nagħmlu l-tfal ukoll biex iżommu d-disciplina. U nkunu ta' eżempju, mhux aħna bħala ġenituri kultant. Jamlu l-tfal. Namlu għar mit-tfal, jewek. U allura nieħdu ħsieb dawn l-affarijiet kollha. Milux labt kontra tim li kellu l-ġenituri jgħajtu, jwersqu, jwalbu l-affarijiet. Mhijiex ħaġa. U kemm bżonn waqfu l-logħba. Diki l-ar ħaġa tkun wasalt veru f'livell baxx. Ovvjament aħna il-players meta titrejnja inti you're a role model u trid tagħti eżempju. Trid tagħti eżempju għal dawn il-players iżgħar minnek li xi darba jieħdu postok u dawn il-players kollha li qed jagħmlu ħilithom u qed jgħidu irid xi darba irid insir bħal dak il-player. U ovvjament nagħmlu dejjem ħilitna. Lek il-ġenituri ħajqogħdu jgħidu mat-tfal, pereżempju, jgħidu jkunu jafu li t-tifel jew tifla tagħhom, eċċetera, ħassir bħalhom ovvjament. Għax ħatuħu l-idea minn għandhom. Plus li aħna Malta żgħira u jista' jkollok familjari li xi ħadd iżomm mal-belt u xi ħadd iżomm mal-Furjana u waqt il-logħba forsi u timijiet oħrajn ta' ġifieri hawn ħafna. Jinqabdu jagħtu. Jgħajru naqra lil xulxin u mbagħad ħarġu mill-ground. Intesa kollox u reġgħu marru jieħdu fl-ixkun xi ħaġa flimkien. Jalla jiġriek. Għax ġieli ġraw ukoll li ikun hemm kwistjonijiet. Nippruvaw nħarsu lejn il-pożittiv. Pereżempju jien fil-familja għandi ċiju mal-belt u jien mal-ħamrun. Morna logħba konna xulxin. Eżatt. Konna n-noddu najru l-xurxin, per eżempju, bxej ħażin ta' Mbagħad noħorġu barra kollox tajjeb hekk morna. U jintesa kollox. Dak l-importanti, għandna nappellaw dejjem biex inżommu dejjem l-ispirtu sportiv, ħalli l-sport jibqa' dak li hu wara kollox sport u mhux vera kompetizzjoni, imma l-kompetizzjoni sportiva raġonevoli li minnu l-aħjar ħajirbaħ minn qed jagħmel l-iktar effort ħajirbaħ u daqshekk u m'hemmx għalfejn tajjir u m'hemmx għalfejn ħafna tixjir tal-idejn. Importanti. U jirbaħ minn ikollu l-iktar disċipla fit-training għax minn ikollu l-iktar disċiplina fit-training. Ikun iktar effokat u jkun iktar tajjeb minn ma jkollux ħafna disċiplina fit-training. Ekku, veru, naqbel miegħek 100%. Biex nagħlaq hawnhekk nixtieq nagħtikom dawn l-erba' kodba ktib kull wieħed insomma stejjer tal-waħx miktubin minn Trevor Zara, awtur bravu, ħafna hija pubblikazzjoni ta' Fondazzjoni Satar, sandikom wieħed kull wieħed toqgħdu tibżgħu naqra qabel torqdu. Tajjeb. Jew qabel tmorru titrenjaw. Jew qabel tagħmlu skydiving biex taraw tgħidu warek naqa' ħansir qisni xi ħaġa kara. Wieħed u ieħor. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna. Ħadtu gost? Ħafna. Ġen, proset. Grazzi ħafna vera kanna diskussjoni interessanti immens dwar l-sport. Nistedinkom tinaqdu magħna id-darba li jmiss għal podcast ieħor tas-Satar. Nsemmilkom.